It-tnejn filgħaxija waslet fit-tmiema it-tieni edizzjoni konsekuttiva ta' Regal b'imħabba. Ammont kbir ta' Maltin laqgħu l-istedina ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela u ħallew ir-rigali għal tfal vulnerabbli taħt is-siġra tal-miliet fi Pjazza Kastilja. Fid-diskors tagħha fl-għeluq tal-inizjattiva li kienet imbuttata wkoll minn bint il-Prim Ministru Martu Giorgia May, Mart il-Prim Ministru Lidia Abela spjegat kif l-idea nibtet is-sena li għaddiet u ntlaqet tajjeb mill-pubbliku. Intant din is-sena l-inizjattiva rat sem aktar wiesa tas-soċjetà. Dr. Lidia Abela għaddiet messaġġ li waslilha mingħand tifla li ser tkun qed tirċievi rigal fil-jiem li ġejjin fejn stqarret li l-ġest biddel is-sinifikat tal-miliet tal-istess familja. Nemozzjona ruħi jew meta nara dawn l-ommijiet illi jieħdu ritratt tal-ittra illi jkunu irċevew fejn jirringrazzjawni u jgħiduli kemm huma emozzjonati li qabżilhom id-dmuħ kif saru jafu illi it-tfal tagħhom se jirċievu rigal għaliex huma ma setgħux jixtruhom rigal, dik li timlini b'sodisfazzjon kbir. U allura nixtieq nirringrazzja lill poplu Malti u għawċi kollu kemm hu. Mart il-Prim Ministru notat li l-kobor ta' din l-inizjattiva hija s-solidarjetà tal-Maltin li wieħed jagħti mingħajr ma jistenna xejn lura. Hija appellat li min ma laħaqx iħalli r-rigal tiegħu taħt is-siġra tal-miliet jista' jagħmel dan matul din il-ġimgħa. Abela estendiet l-appell tagħha l-istrina ta' din is-sena li wkoll ser turi l-valuri tas-solidarjetà tal-Maltin. Intant din is-sena l-korpi ddixxiplinati wkoll taw semhom f'din l-inizjattiva billi ser jgħinu fit-tqassim tar-rigali. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri innota l-ħidma sfiqa tal-korpi ddixxiplinati matul din l-inizjattiva li mistennija tkompli fis-sigħat li ġejjin fit-tqassim tal-istess rigali għand il-familji Maltin u Għawċin. Charles Galdes, uffiċjal tas-servizzi ta' detenzjoni, għalilna kif beda l-proċess ta' tqassim tar-rigali ħalli kulħadd jirċievi rigal tiegħu sal-ġurnata tal-miliet. Bħala ħaddiema ta' detenzjoni ġejna nagħtu s-sem tagħna wkoll illum il-kawża ġusta ta' xbir ta' regali għal tfal inqas ix-xortjati minnha. Missada konna nassortjaw ir-rigali, konna tqassim ukoll fl-istituti u fid-djar.